Id-distrett ta' Marsamxett mhux qed iħares li jirbaħ ix-Xhield ta' Jum il-Vitorja ta' din is-sena minħabba li bħala klabb mhumiex kompluti. Iżda jeżisti ottimizmu li jistgħu ħabtuha ma' klabb oħra f'tiġried partikolari fosthom dik tad-Dgħajsa ta' Bitnej kif ukoll id-Dgħajsa ta' Berba. Net Sports iltaqa' mal-President ta' Marsamxett Regatta Club Jesmond De Battista fejn tkellem partikolarment dwar id-diffikultajiet li għandhom huma bħala klabb. Diffikultajiet li għandna aħna l-unika klabb ġo Malta naħseb bla sponsor. U ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk, jiġifieri għandna problema kbira. Il-belt hemm minn kollox u ma nistgħux insibu sponsor li jgħinna finanzjarjament tajjeb fil-klabb. Ma hekk marinna l-iskal mamlet Grigal fi frar ilhom se jirranġawulna kulħadd dak jgħidilna minn dak ma għand liħor, dak għand liħor, xbajna niġru għadu kif kien, issa tasal ix-xitwa, irranġajna kif stajna aħna, ma m'hemm xejn sew anke qabel nidem il-baħar. Hawnhekk tiġi l-ferri ġu ħafna turisti jista' jweġġa wkoll. It-Team Belt baqa' prattikament kif kien minn sen ilu. B'Sean Schembri jingħaqad magħhom mingħand Bir-Żebbuġa fil-waqt li Reece Fiten jingħaqad ma' Marsa. F'dawn l-aħħar jiem, Marsamxett bħal kull klabb ieħor jintensifika t-taħriġ fil-waqt li jċekkjaw id-dgħajjes u jippruvaw jaslu sat-tiġried bl-aħjar mod possibbli. Marsamxett rebħu r-regatta ta' Jum il-Vitorja darbtejn fl-istorja tagħhom fl-2006 u fl-2007.